Ninsabu fi żmien kritiku. F'nofs dixxiplina dinija twissija mingħand Alla. Bija qed isejħilna biex narfuh u nfittxuh. U għalkemm nitkexxu mill-ħsieb, din hi r-raġuni għal kull katastrofi bla mistennija. Sew jekk huma epidemiji, arar jew nirien mifruxa. Il-Bibja tgħid li dawn id-diżastri jiġru aktar u aktar fl-aħħar jiem, meta l-ateizmu jiżdied u n-nies ġeneralment ma jħadnu ebda ħsieb dwar il-ħalliq tagħhom u wis inqas jitolbuh. Twissija mingħand Alla mhix bħall aħħar ġudizzju, għax hija espressjoni tal-imħabba t'Alla. Bija iqanqal lin-nies biex iduru lejh, mentri fil-ġudizzju finali il-bib tal-ħniena jingħala għal kull min ikun warrab lil Alla. Twissija hi għal żmien qasir u Alla wkoll tagħna l-ħila biex nikkontrollawha eventwalment. Imma twissija bħal din iddaħħalna f'qoxortna u tumiljana, tfakkarna li aħna biss bnedmin ninsabu f'idejn Alla u aħna jeħtieġ nagħtu kont lilu. Il-coronavirus ċertament redna aktar minn kwalinkwe katastrofi ieħor fil-ġenerazzjonijiet riċenti. L-elit xjentifiku tal-Gran Brittanja bir-rispons kajman tiegħu kellu jċedi malajr għal miżuri radikali hekk kif il-virus sfida kull tbassir. Iċ-Ċina, pajjiż potenti, waqgħet f'allarm sħiħ. Ir-reġim aħrax tal-Iran issaf mbellaħ. L-Ewropa malajr applikat il-lockdown u l-Istati Uniti, superpotenza, tniżlet mal-art bħal kull ġens ieħor. Hekk kif il-pandemija tibqa' għaddejja joħorġu xejriet sinifikanti huma l-anzjani li jinsabu fl-iktar fir-riskju. Dawk li kellhom għomor twil ta' opportunità biex jonoraw lil ħallieq tagħhom u qabbli irrifjutaw. Il-virus donnu qiegħed jgħid lill-ġenerazzjoni żagħżugħa fadallek xi ftit opportunità tiddisprezzax allura is-sabar tal-mulej. Ftakar illi Alla huwa ċertament imħabba, iżda hu wkoll qaddis u ġust. Jista' jkun li din mhix l-aħħar twissija għalkemm il-qilla sħiħa tagħha għadha ma deritx għal kollox. Il-Kristjani qed jitolbu biex is-sitwazzjoni titjieb u jkun hemm fejqan għal min qed isofri. Qed naraw ħafna atti ta' ġenerożità fost in-nies. Iżda hu importanti illi nagħtu każ il-messaġġ u t-tifsira ta' din il-pandemija. Is-servilan tagħha billi issejħilna l-indiema biex nirċievu il-maħfra mingħand Alla u nkunu rikonċiljati miegħu. Billi nersqu bil-fidi għand Ibnu Ġesu Kristu, is-Salvatur, li bata u miet għal mitinbin bħalna fuq is-salib tal-Kalvarju. Għati darek għadnub. Afda fi Kristu. ċedi ħajtek fidejh u bekk tirċievi minn għandu ħajja ġdida u eterna.